32,492 persuna eliġibbli biex jivvotaw fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali ma ġabrux il-vot tagħhom. Dan ifisser madwar 16.4% tal-persuni reġistrati li kienu ammontaw għal 197,682. Il-83.6% li ġabru l-vot ifisser li tul il-jum tas-Sibt se jkun hemm 164,994 votant potenzjali. Madwar 2/3 mill-voti mhux miġbura insibuhom f'5 lokalitajiet, jiġifieri l-Gżira, San Ġiljan, San Pawl il-Baħar, il-Mosta u Swieqi. Fil-fatt l-iktar lokalità li fiha ma nġabrux voti kienet San Pawl il-Baħar, l-ikbar lokalità f'din l-elezzjoni, fejn 9,881 vot baqgħu mhux miġbura. Dan huwa kważi 47% tal-votanti eliġibbli f'din il-lokalità. San Ġiljan huma ftit inqas minn 5,000 dawk li ma ġabrux il-vot, jiġifieri 44% ta' dawk eliġibbli. Min-naħa l-oħra ħal Safi, Santa Luċija u ħal Kirkop kellhom inqas minn 100 persuna li ma ġabrux id-dokument tal-vot tagħhom għall-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali. F'dawn l-elezzjonijiet hemm 374 kandidat li minnhom iridu jkunu eletti 224. Għar-referendum dwar il-kaċċa fir-rebbija hemm ftit inqas minn 338,500 persuna reġistrati biex jivvotaw. Dan ifisser li biex ikun validu fir-referendum iridu jivvotaw 169,226 persuna, jiġifieri 50% tal-voti u wieħed. Mill-persuni eliġibbli biex jivvotaw 20,937 persuna ma ġabrux il-vot tagħhom. It-12 distrett li fih insibu San Pawl il-Baħar, il-Mellieħa, Naxxar, Burmarrat u Baħar Iċċaq kien dak li l-iktar fih ma nġabrux voti. Hawnhekk ma nġabrux ftit inqas minn 3,500 vot. Il-votazzjoni tibda s-Sibt fis-7 ta' filgħodu u tintemm fl-10 ta' filgħaxija.